għax qatt ma rajdak wiċċkom, qatt ma tidru mkien kif dejjem tadditakom u jiena jkolli noqgħod. Tfajtu l-konkos, ħbejtu jdejkom, kissirtu kull imkien. Sinjuruni, x'sattuna biex nedew, bilħaq kollox miftiem, ma nistaw nagħmlu xejn. Sirtu ddaħluna fil-buttakom għax tafu li bla saħħa min għandu l-bżar iħoss il-bżonn li jtella krejn. Fakruni x'jisimkom intom li qatt ma kontu tafu x'jiġifieri l-ġuħ. Inħbejtu wara konsorzi imma simkom personali għandu jiġi mnaqqax ħalli niftakruh.